Il-ħarsa beżana ta' tifel jew tifla meta jkunu abbużati, is-sigriet li jġorru tul ħajjithom u s-sens ta' ħtija li jifni l-preżent u l-futur tagħhom. Dan huwa dak li jrid jevita l-ktieb Kiko u Lit, ktieb ippubblikat mill-Kunsill tal-Ewropa u li lan tiegħu huwa li jgħallem lit-tfal jgħidu le meta xi ħadd jiġi biex imiss il-parti privata tagħhom. L-iskola primarja ta' Ħallu hija l-ewwel skola fost l-iskejjel kollha Maltin u Ewġin li fiha beda jitqassam dan il-ktieb Kiko u Lit. It-tnedija tal-ktieb saret il-ġimgħa filgħodu mill-uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal. Sissa il-ktieb inqaleb fi 8 lingwi differenti. Bil-lingwa Maltija tkun id-9 lingwa. Bil-ġimgħa d-dieħla il-ktieb Kiko u Lit se jibda jitqassam lit-tfal kollha tal-Jerwan li jattendu l-iskejjel tal-Istat, tal-Knisja, kif ukoll tal-privat.